Id-distrett tal-Birgu għandu mira li fi żmien 2 jew 3 snin ikun fost il-protagonisti tar-regatta. Fl-aħħar snin, il-ġirbin sabuha diffiċli biex ikunu kompetittivi, iżda jidher li beda jinħoloq tim li jista' jagħti sodisfazzjon fil-futur. Iżda sfortunatament għalihom għal din l-edizzjoni weġġew diversi qaddifa fl-aħħar 3 ġimgħat bil-konsegwenzi li kellu jsir tibdil sforzat kif stqarr ma' Net Sports il-President tal-klabb Daniel Orsini. Ġitna sitwazzjoni fejn bħalma jafu l-klabs kollha kellna ħafna injuries, 2 kisru jdejhom u wieħed ġibed masil minn daru u injuries żgħar oħra. Allura kelli ċertu dajjes nibdilhom il-kru tagħhom peress li 2 minnhom il-protagonisti li kienu ħajsuqu f'ċertu tiġrijiet kellhom anke 3 dajjes f'idejhom. Allura ma kienet sitwazzjoni daqshekk pjaċevoli li fl-aħħar 3 ġimgħat tar-regatta ikollok tibdel il-krujiet tad-dajjes bit-training li jkunu għamlu dal-aħħar xhur. Xorta f'ċertu paljiet nemmen li qegħdin hemmhekk biex niċċalinġjaw. Orsini lu President tal-klabb għal sena u qed jagħmel dak kollu li hemm bżonn biex il-Birgu tirritorna fost l-aqwa distretti. Minkejja d-diffikultajiet li għandhom, jemmen li f'dan l-istadju il-mira tal-klabb għal-futur qrib għandha tkun li jirpu l-paljijiet qabel jaħsbu biex jippruvaw jirpu x-Shield. Id-distrett tal-Birgu rebaħ ir-regatta ta' jum il-Vitorja darba fl-1984. Hekk kif ir-regatta tradizzjonali ta' jum il-Vitorja toqrob, id-distretti kollha jinsabu għaddejjin bl-aħħar preparamenti tagħhom. Fost l-isfidanti għar-reb tax-Shield hemm id-distrett ta' Birzebbuġa li fl-aħħar snin kien fost l-aktar kompetittivi. Kemm fl-2015 u s-sena l-oħra, Birzebbuġa rebħu l-kategorija Open fir-regatta tal-31 ta' Marzu, iżda r-regatta ta' jum il-Vitorja għadhom ma rebħuha qatt. Din is-sena, id-distrett ta' Birzebbuġa jista' jitqies bħal wieħed mill-isfidanti ta' Bormla, anke b'xi tibdil li jagħmlu mill-aħħar regatta ta' Marzu, kif stqarr ma' Net Sports is-segretarju tal-klabb Simon Mikallef. Is-saħħa ta' Bormla kulħadd jaf x'inhi speċjalment l-aħħar żewġ regatti. Aħna konxi mill-fatt li minn Marzu law għamilna xi ċaqliq. Il-fatt ukoll ingaġġajna magħna ex qaddief li huwa nistgħu ngħidu leġġenda fil-kanal il-Pawlu Grek li jagħmel ħafna xogħol dak li huwa s-setjar tad-dajjes li żgur li ser jaffettwa fit-tiġrija. U naħseb li aħna minn Marzu għalaw għamilna kambjament ukoll, naħseb li nħossiva li aħna se nkunu iċ-challengers ta' Bormla l-regatta. F'dawn l-aħħar jiem, it-taħriġ tal-qaddieva jkun kollu fuq il-baħar, hekk kif anke jkunu qed jittieħdu l-ħinijiet biex issir l-evalwazzjoni meħtieġa jkunu preparati bl-aħjar mod possibbli biex it-tlielaq imorru skont l-aspettattiva tagħhom. Jekk hemm klabb li hu l-favorit li jirbaħ ir-regatta ta' jum il-Vitorja tal-ħadd li ġej, dan hu żgur il-klabb ta' Bormla. Huma ddominaw dan l-isport fl-aħħar snin, hekk kif fl-2017 rebħu r-regatta ta' Marzu kif ukoll ta' Settembru, u wara li s-sena l-oħra spiċċaw it-tieni f'ta' Marzu, iddominaw dik ta' Settembru stabilixxew rekord meta rebħu tlielaq kollha. Għajr il-tokki żgħar il-qaddifa ta' Bormla baqgħu l-istess, u għalhekk jibdew l-akbar favoriti biex il-ħadd jirfu l-20 Shield fl-istorja tagħhom u jersqu tlieta biss anqas mir-rivali tagħhom l-Isla. Ma' Net Sports, il-President tal-klabb Evan Buttigieg jesprimi l-opinjoni tiegħu jekk iħossux il-pressjoni li jridu jirpu bil-fors wara l-aħħar riżultati. Meta tkun reb biex titlef ikollok, ġifieri taħdem tistinka biex iżżomm dak il-reb li jkollu għaddej minnu dak il-mument. Però il-pressjoni tkun dejjem. Għall-klabb ta' Bormla l-pressjoni tkun dejjem kemm meta nkunu favoriti u kemm anke meta ma nkunux. Aħna r-regatta narawha b'dak il-mod li mmorru għaliha kemm jista' jkun 100% u nagħmlu l-almu tagħna kollu. Buttigieg tal-opinjoni li minħabba li tilfu l-palju tal-medalji f'Marzu li għadda se jkunu huma li jisfidaw f'din it-tellieqa filwaqt li tistenna sfida minn klabb fi tlielaq partikolari. Il-klabb tal-Isla wieħed minn klabb żewlenin fir-regatta u għaldaqstant l-edizzjoni tal-ħadd li ġej mhux se tkun eċċezzjoni biex dan il-klabb jipprova jikseb l-onuri. Id-distrett tal-Isla rebaħ ir-regatta ta' jum il-Vitorja għal rekord ta' 23 darba, iżda l-aħħar darba li x-Shield marret l-Isla kien fl-2012. Fl-aħħar snin, il-klabb tal-Isla kellu nixfa ta' suċċessi, iżda f'dawn l-aħħar xhur jidher li kien hemm bidla pożittiva, hekk kif anke rritornat bħala President Charmaine Gerada, l-istess persuna li servit fil-kariga meta l-Isla ddominat ir-regatta kemm ta' Marzu kif ukoll ta' Settembru bejn l-2009 u l-2012. Ma' Net Sports
Ġerada titkellem dwar l-ambizzjonijiet tal-klab tagħha. Ovvjament aħna dejjem immorru biex nġibu l-aħjar unuri ma peress li dan il-klabb huwa l-aktar klabb li qatt rebaħ ir-regatta sissa. Allura aħna dejjem nippruvaw li ovvjament nġibu l-aktar unuri lejn il-belt tagħna. Daw l-aħħar 7 snin ma kienx daqshekk faċli, però bdejna bil-mod il-mod Marzu li għadda għamilna pass fl-Under 18 li saret f'Lulju fir-regatta tal-Under 18 erbaħni aħna rġajna u issa naraw x'riżultati ovvjament aħna sejrin hemmhekk biex nippruvaw kifet aktar qabel nġibu l-aħjar riżultat possibbli. Fir-regatta ta' Senilu, l-Isla spiċċat fir-raba' post iżda f'Marzu li għadda huma spiċċaw it-tieni b'34 punt. F'din l-edizzjoni, id-distrett tal-Isla se jieħu sehem fit-tlielaq kollha fejn ispikka r-ritorn ta' Gilmore Zammit li se jkun qed jaqdef fil-fregatina. Bit-tim li għandhom, l-Isla jistgħu jitqisu fost l-isfidanti għar-rebta aktar minn palli wieħed kif ukoll tax-Shield. Id-distrett tal-Kalkara rebaħ ir-regatta ta' jum il-Vitorja 7 darbiet, iżda l-aħħar suċċess wasal lura fl-1971. Fl-aħħar snin naqas li jkun fost il-protagonisti iżda minkejja dan, il-klabb tal-Kalkara se jkun qed jieħu sehem fit-tlielaq kollha kemm tal-kategorija Open kif ukoll tal-kategorija B. Għalkemm illum il-klabb tal-Kalkara huma qjus fost iż-żgħar, il-qaddifa u l-kumitat xorta jagħmlu s-sagrifiċċji tagħhom u għalhekk jittamaw li tal-anqas dawn l-isforzi jissarfu f'xi ħaġa pożittiva. Il-maġġoranza assoluta tal-klabs jesperjenzaw problemi finanzjarji u l-pis finanzjarju fuq klabb żgħir bħal Kalkara jinħass aktar kif stqarret ma' Net Sports il-President tal-klabb Drusilla Mizzi. Hija problema qabel forsi sponsors ma kunux daqshekk problema ma llum il-ġurnata iva saret problema kbira. Il-finanzi taħdem għalihom illum, x'hemm ma taħdimx għalihom mista jiġu minn xejn. Nsibu problema kbira x'anke biex tħallas qaddiefa u hekk. Sfortunatament għalihom huma mhux se jieħdu sehem fit-telliqa tan-nisa bil-fregatina minħabba li weġġet waħda mill-qaddifa. Is-sena l-oħra, il-Kalkara kienet spiċċat fl-ewwel post ma' Bormla f'din it-tellieqa li din is-sena se jieħdu sehem fiha 4 timijiet. Għar-regatta ta' jum il-Vitorja ta' din is-sena, id-distrett tal-Marsa saħħaħ it-tim f'kategorija A biex qed isfida lil kulħadd. Filwaqt li fil-kategorija B hemm ekwipaġġ ġdid u jeżisti ottimiżmu li jista' jkollhom suċċess f'din is-sezzjoni. Jekk jidher li hemm titjib għat-tim Marsi fil-qaddifa, mhux l-istess jista' jingħata tal-faċilitajiet. Bis-segretarja tal-klabb Xejżil Guzman tisħaq li din hi l-akbar diffikultà għalihom. Ovvjament kif probabbli fi żmien preċedenti kellu kulħadd, però aħna għadna l-unika klabb li qed imbagħtu minn ċertu ċirkostanzi huma innuqqas ta' fondi li aħna rċivejna mingħand any organization. Kif tistgħu taraw il-klabb tagħna mhuwiex f'xi sitwazzjoni sa barra minn hawn għajmin ċertu affarijiet ikunu nagħmluhom aħna bħala kumitat. Ovvjament nibqgħu nissistu biex forsi xi ħadd jgħinna, ċertu fondi, ċertu affarijiet ma sax tagħmilhom inti, ma sax iġibhom mill-sponsors għax daw jirrikjedu flus kbar. Fl-aħħar edizzjonijiet, il-klabb tal-Marsa dejjem kien kompetittiv mal-aqwa klabs. Fl-2013 huma qasmu x-Shield ma' Bormla filwaqt li ħarġu rebbieħa fit-3 snin ta' wara. Fl-aħħar sentejn li ntrepet minn Bormla, il-Marsin spiċċaw id-darbtej fit-tieni post. Id-distrett tal-Marsa rebaħ ir-regatta ta' Settembru 13-il darba. Id-distrett ta' Marsa Mxett mhux qed iħares li jirbaħ ix-Shield ta' jum il-Vitorja ta' din is-sena minħabba li bħala klabb mhux kompluti. Iżda jeżisti ottimiżmu li jistgħu ħabtuha ma' klabb oħra f'tiġried partikolari, fosthom dik tad-Dajsa ta' Bitnej kif ukoll id-Dajsa ta' Berba. Net Sports iltaqa' mal-President ta' Marsa Mxett Regatta Klabb Jesmond De Battista fejn tkellem partikolarment dwar id-diffikultajiet li għandhom huma bħala klabb. Diffikultajiet li għandna aħna l-unika klabb ġo Malta naħseb bla sponsor. U ma nistgħux nibqgħu sejrin hekk jiġifieri għandna problema kbira. Il-belt hemm minn kollox u ma nistgħux insibu sponsor li jgħinna finanzjarjament tajjeb fil-klabb. Ma hekk marinna l-iskal mamlet Grigal fi frar ilhom se jirranġawulna kulħadd dak jgħidilna minn dak ma għand liħor, dak għand liħor, xbajna niġru għadu kif kien, issa tasal ix-xitwa, irranġajna kif stajna aħna, ma m'hemm xejn sew anke qabel nidem il-baħar. Hawnhekk tiġi l-ferri ġu ħafna turisti jista' jweġġa wkoll. It-Team Belti baqa' prattikament kif kien minn senilu. Sean Xkembri jingħaqad magħhom minn Birżabbuġa fil-waqt li Ris Fiten jingħaqad ma' Marsa. F'dawn l-aħħar jiem, Marsa Mxett bħal kull klabb ieħor jintensifika t-taħriġ fil-waqt li jiċċekkjaw id-dajes u jippruvaw jaslu sa' tiġrid bl-aħjar mod possibbli.
Marsa Mxiet rebħu r-regatta ta' jum il-Vitorja darbtejn fl-istorja tagħhom fl-2006 u fl-2007.